Il-ħadd it-tajjeb. Illum 16 ta' Marzu fit-tieni ħadd tar-Randan niċċelebraw il-Ġublew tal-ħabsin minn ġewwa l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin f'Raħal Ġdid, proprju mill-kappella dedikata lit-trasfigurazzjoni tal-Mulej fuq il-Muntanja Tabor. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Dun Martin Mikallef, il-Vigarju Episkopali ta' Djakonija, il-Provinċjal tal-Kapuċċini Franġiskani, Patri Ivan Scicluna, il-Kappillan tal-Faċilità, Patri Joe Buttigieg, u wieħed mid-diretturi spiritwali tal-Faċilità, Patri Bernard Manġon. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem mod speċjali lil-ħuti, ir-residenti f'din il-faċilità korrettiva u d-diriġenza kollha l-istaff. Qegħdin hawn għaliex id-djoċeżi llum qed twassal il-grazzja tal-Ġublew tal-ħniena lil kull wieħed u waħda minna. Qegħdin niċċelebraw ukoll it-trasfigurazzjoni tal-Mulej. U f'din il-kappella għażiża hawn kwadru straordinarju ta' din il-ġrajja li llum naqraw dwarha fil-Vanġelu qiegħed fil-naħa ta' wara ta' din il-kappella. Kwadru kbir li rappreżenta lil Mulej trasfigurat fuq il-Muntanja Tabor. Ejjew nitolbu l-Mulej f'dan il-mument biex jaħfrilna d-nubietna kollha u jħejjina biex nilqgħu il-maħfra u l-grazzja tiegħu. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaħħu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-Mulej ħareġ il-labra mill-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smewiet u għotti l-kwiekeb, jekk għandek il-ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk għandu jkun nislek, u Abram emmen fil-Mulej u dan għaddihulu b'ġudizzju. U qallu: jien il-Mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin
biex natik dan il-wirt. U qallu Abram, Sidi Mulej, kif inkun naf li se nirtira? U hu jiġbu, ħud li oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamjima u għamima. U ħadlu dawn kollha, qasamhom min nofs u kun nofs qiegħdu biswit liħor, imma la safar ma qassamhomx. U niżlu la safar tal-priża minn fuq l-isma tal-mejtin, imma Abram ma gerrixhomx lura. Iju niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi, waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet nieżla u kien dalam, kien uri daħħan ursin nar iżiġ qasmu minn bejn il-bejjeġ tal-lam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu li nislek nagħti din l-art, mix-xmara tal-Eġittu sa xmara kbira, ix-xmara tal-Ewefrat. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien, mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien, il-mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej leħen lajta tiegħi. Ħenna lija u eġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċi. Jiena wiċċek infittex, mulej, ngħidu flimkien, il-mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx l-erra l-għaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi. Tħallinix u titlaqanix, Alla salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien, il-mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara tjieba tal-mulej fl-art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ngħidu flimkien, il-mulej id-dawlu salvazzjoni tiegħi. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostolu lill-Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna, dawn qedtulkom bosta drabi, imissa ntenjulkom bidmuħ f'għajnejja li jġibu ruħhom bħal ħeddewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien qed ikun tmiemhom, Alla tagħhom u żaqhom. Jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjex tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Huwa trid ibiddilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għożżu xewqa tiegħi, ferħu kuruna tiegħi, żommu sieħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli. Fis-sħaba kollha dawl li ħen il-missil instama' Danu l-ibn l-Aziz, isimgħu lilu. Gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli le Kristu, gloria u tifħilli. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamijaw lil Petru, lil Ġwanni u lil Ġagbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbies tiegħu saru ta' bjuda li tgħammex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Petru u sħabu kienu mejtin bin-nas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'kien dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu
Petru qal lil Ġesu, Mallem, kemmu sew li aħnaw, ħantellu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattietom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid, dan hu ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Mal-instema' l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. L-aħwa f'din il-mixja tar-Randan, din il-kelma hija kelma ta' dawl u kelma ta' tama. Ġesu qiegħed fi triqtu lejn il-ġudizzju, il-kundanna u l-mewt. Huwa bniedem innoċenti. U ta' bniedem li kien jara fis-sitwazzjoni x'inhi u jara fil-qalb tal-bniedem, kien jaf ukoll li sħabu se jitfixklu. U jurihom tassew minnu. Id-dinja se tikkundannah, id-dinja se ssawtu, tinkoronah bix-xewk, is-salbu. Imma danu li hu. U jtella 3 minn sħabu fuq muntanja. U jintilef fit-talb mal-missier. U f'dak il-mument isir totalment sabiħ, mimli dawl. Nistidinkom li kull meta titlu f'din il-kappella hawnhekk, tieqfu ftit tammiraw iżbuħija tal-kwadru li hemm mal-ħajt ta' wara. Kwadru kbir li kien fi knisja oħra, protestanta, u mbagħad ingħata rigal lil din il-faċilità korrettiva. U ġie restawrat riċentement. U għal-kwadru ta' trasfigurazzjoni tal-Vanġelu li għadna kemm smajna llum. Il-kelma trasfigurazzjoni tfisser il-mulej li jimtela u juri d-dija tiegħu, iż-żbuħija tiegħu. U fil-kwadru hemm il-protagonisti l-oħrajn, iż-żewġ ċieda li dejru jitkellmu mal-mulej, Mosè u Elija, li huma l-qofol tat-Testament l-Antik, tar-rabta l-qadima, u sħabu li mbagħad isiru il-pedament u s-sisien tar-rabta l-ġdida, Pietru, Ġwanni u Ġakbu. Quddiem dawn ix-xhieda il-mulej juri minnu. U anke t-talb tal-Knisja li naqraw f'dan il-ħadd jgħidilna dan ġara bi sħabu meta jiġi l-mument tad-dlam ma jitfixklux. Il-mument tal-umiljazzjoni, tal-kundanna, tal-mewt bl-ħtija ma jfixkilhomx. Aħna nafu li fixkilhom xorta. Nafu li minn hawn ftit ġimgħat oħra se naqraw il-Vanġelu fil-ġimgħa l-kbira, aħna ngħidu l-Passju għax huwa r-rakkont tal-passjoni tal-mulej, u se naqraw li sħabu inkluż 2 milli rawh sabiħ fuq it-Tabor, fuq din il-muntanja, telquh. Wieħed minnhom biss minn daw it-3 baqa' ħdejh anke ħdejn is-salib, Ġwanni. Imma Pietru ċaħdu daraħ sabiħ ta' fuq il-muntanja. ċaħdu u Ġakbu ma' sħabu ħarab. U allura meta naqraw dan ir-rakkont tajjeb nifhmu il-protagonisti min huma. Dawn imma semgħu vuċi
li hija mlissna għal kull wieħed waħda minna. L-ewwel nett fuq Ġesu jinstema leħen il-missier li jgħid żewġ affarijiet. Dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. U t-tieni kelma hija importanti, isimgħu lilu. Din il-kelma il-missier għalkemm ma semgħuhx dawk li salbu lil mulej jirrepetiha anke fuq ibnu msallab. Dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. U anke fuq ibnu msallab, mhux biex ibnu sabiħ, imma ibnu imsallab. Jgħidilna isimgħu lilu. Din il-kelma tindikanna li jekk irridu ngħixu ħajja tan-nies aħna fejn aħna l-aħwa. Hawnhekk barra meta jasal il-mument irridu nħarsu lejn Ġesu. Ma ninsewx li id-dija tiegħu qed hemm biex aħna meta nkunu fid-dlam ma naqtgħux qalbna. Meta inti tkun fid-dlam tal-qalb tiegħek tħossok waħdek, abbandonat, abbandonata, ikkundannat, ikkundannata, imweġġajn. Meta nkunu hekk l-aħwa, inħarsu lejh. Għax id-dija tiegħu hija ta' vera li ma tistħix mis-salib imqaddes. Dak li llum jidher sabiħ fuq il-muntanja minn hawn ftit ġimgħat oħra inqimuh imsallab fuq salib. U mbagħad irxu xtat. Fit-tieni ħadd tar-Randan aħna nibdew induqu t-toma tal-weda. Dan ibni li għadda mid-dlam u l-kundanna għam mill-mewt. U bil-qawwa tal-qawmin tiegħu jagħti lili u lilek bidu ġdid. Itolbu l-grazzja li aħna jkollna l-erf, l-għaqal u l-umiltà. Aħna f'liema sitwazzjoni aħna li nibdew mill-ġdid. Tgħid mulej, fattarta, affiċta, għarraqta, eqbad. Imma ħanibda mill-ġdid. Il-mulej jagħtina l-isbuħija tiegħu fuq it-tabor tkun għalina dawl ta' tama. Biex meta jasal il-mument tal-ġimgħa kbira ma nitfixklux. U nibqgħu nisemgħu leħen il-missier. Dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tertum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet
u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew inħarsu lejn Ġesu l-għaxqa tal-missier dawl fid-dlam u minnu nieħdu faraġġ tama u saħħa. Nitolbu għal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku li qed jagħtina dan il-ġublew ta' tama, ta' ħniena, ta' grazzja. Nitolbu biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bil-paċenzja u anke b'sens ta' umanizmu. Nitolbu. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minna biex meta ngħaddu mill-wied ta' dlam niftakru il-mulej u r-rajtana li ħarisna u jwettaqna. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu għall ostaġġi, għal priġunieri tal-gwerra, għal dawk li huma torturati minħabba l-idejat tagħhom. Tant batija fid-dinja. Il-mulej irrattab il-qlub jibsa. Nitolbu. Nitolbu għal vittmi tal-ħażen tagħna u tad-dinja biex il-mulej ikunu il-faraġġ u l-ħnina tagħhom. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali fi skiet f'qalbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Ġesu tal-akbar ħnina, isma' talbi kun ħani, b'sobak bina qalbi mnikta, għal dnubi tiegħi kefri. Enna lija, o Ġesu, żgur qatt ma nsir, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Nissitek kollha mħabba, bardija ta' kull ġid, taħt riġlejja rfit bħal kieku, ma kontx tiegħi inti ssir. Enna lija, o Ġesu, żgur qatt ma nsir, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej naddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħu l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-għajt bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Li żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna.
u ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli. U fuq il-għolja mqazza urihom is-sebħ tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bl-għajda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismurtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna l-għoli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna l-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħa. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana un qudiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet li jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mazz. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mew tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħednu biet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Ġesu tiegħi, rasek l-ażiża, minnek kislet, dak ix-xew, kienu l-ħafna, tnubiet tiegħek, Ġesu twajjeb, aħferu Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddem kienu l-ħafna nubiet tiegħek Ġesu twajjeb Ġesu tiegħi, ġismek imqaddes min bla ħnina ħaqar sħiħ kienu l-ħafna nubiet tiegħek Ġesu twajjeb Ġesu tiegħi min mara bilet sali baħraġ fuq spallejk kienu l-ħafna nubiet tiegħek Ġesu twajjeb Ġesu tiegħi, idek min nifel dawk li msir
الميرة جير السقلة ما شفتش كينو العفنة نوبتية جيسو توايه أخفروها nitolbu. Bil-ħrara kollha nroddulek ħar mulej għal din it-qarbina li għamilna li biha sa minn din id-dinja stess tatina sem il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Fuq l-artal għandna kwadru sabiħ tal-Madonna San Ġwan Battista u żewġ anġli, Madonna u l-Bambin, huwa ta' pjaċir kbir għalija li nitolbu qudiem dan il-kwadru li huwa antik ħafna, ilu għaw u ġi restawrat minn Fader Charles Vella. U quddiemu nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Hija waħda mill-kundizzjonijiet biex aħna nirċievu il-ħelsin kollu mit-tpattija ta' dnubietna. Ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna dnubietna, għamma nafru minnu ħati għalin, la taħħandix fit-tiġrib, staħlisna mid-delil.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Mulej nitolbu kbirek din ix-xbija ta' ommok Marija u ta' ibnek Ġesu u għamil li aħna jkollna l-faraġ u l-protezzjoni tagħha bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka, nitolbu flimkien tqasmu s-santi it-talba mill-Papa Franġisku għal-ġublew, għal dan il-ġublew tat-tama. Missierna li inti fis-smewiet għamel il-fidi li tajtna ibnek uħuna u l-fjamma tal-imħabba imsawba fi qlubna mill-Ispiritu Santu jaqanqlu fina t-tamaħinja fil-miġġija ta' saltnatek. Ħalli l-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtila ta' żerrija tal-Vanġelu li ttella l-għaġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smewwi ġdida u art ġdida meta mażlin feċċ għal dejjem il-glorja tiegħek. Ħaġġeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdid fina pellegrini tat-tama, ix-xenqa għal ġid tas-sema u xerred fuq din id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-feddej tagħna. Lilek għall-ambirek għal dejjem ġuħluġu glorja f'kull żmien. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wifa kienet jimbikija, l-om ħdejn bina fil-batija, fuq salib imdellen, din l-om il-qalb maqsuma, dak li mrar bluġiħ mitmuma. Li fet sejf in-nikel, kem tbatija f'qalb muġuwa, li madwejja li Għasset l-om imbirka, xreġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fit-batija, l-om li l-bina Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fit-tieni ħadd tar-Randan fejn illum qed niċċelebraw il-ġublew tal-ħabsin mill-kappella ta' trasfigurazzjoni tal-mulej fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ġewwa Raħal Ġdid. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin qattaw żmien il-bogħod minn familthom u mis-soċjetà biex jirriformaw ruhom. Mulej, żomm idejk fuqhom u fuq dawk li jaħdmu magħhom. Mexxihom f'dan il-vjaġġ diffiċli. Ejnhom isibu mezz kif jiftħu qalbhom mat-tama, speċjalment f'mumenti ta' qtieħ il-qalb. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.